Qed ngħixu f'sitwazzjoni fejn il-gvern qed jgħid li l-ekonomija sejra tajjeb iżda mbagħad tiltaqa' ma' nies li lanqas qed ilaħqu mal-ħajja ta' kuljum. Hekk innota l-membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Francis Zamidimek matul id-dialogu fil-każin tal-partit f'Ħażabbar u appella biex il-flus li jdaħħal il-pajjiż ma jibqgħux jintużaw għal tal-qalba iżda għal poplu kollu u biex jittaffew il-weġġat tan-nies bħal dawk li jbatu mid-diabete u li qed ikollhom jixtru l-apparat biex jikkontrollaw din il-kundizzjoni minn butom. Francis Zamidimek kompla li ju tal-mistħija wkoll kif l-istudenti tagħna mhux jingħataw frott u ħaxix frisk fil-waqt li qed jingħataw ukoll ħalib qares. Il-membru parlamentari Ewropew qal li taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' partit qrib in-nies filwaqt li appella li jaltaw l-impenn lejn il-partit li hu magħmul minn mużajk sħiħ fejn kulħadd jista' jsemma leħnu. Minnaħa tiegħu il-President tal-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista David Sellini fakkar kif fi żmien gvernijiet nazzjonalisti isem Malta dejjem kien rispettat fl-Ewropa. Madankollu, illum dan madux il-każ, partikolarment meta tisma' lil membri parlamentari Ewropej li qed jinvestigaw is-saltna ta' dritt f'Malta jgħidulek li ġew f'pajjiżna u telqu minn hawn aktar imħasba minn kemm ġew. Dwar il-fondi li pajjiżna jista' jikseb mill-Unjoni Ewropea u appella lill-Prim Ministru Muscat biex ikun għaqli u determinat daqskemm kien l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi ħalli jġib fondi għal pajjiżna daqskemm irnexxilhom iġibu l-istess Lorenz Gonzi u Richard Kakija Karwana. David Sellini għalaq b'appell biex fl-elezzjonijiet tas-sena d-dieħla jingħata vot ta' fiduċja fl-Unjoni Ewropea u fil-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija.